Starriċ tal-Bank Ċentrali ta' Malta sab li tul l-aħħar 15-il sena l-ammont ta' studenti li telqu mill-iskola qabel iż-żmien naqas bin-nofs, grazzi għal diversi inċentivi. Fost oħrajn il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Caruana semmitilna t-tisħiħ tal-istituzzjonijiet edukattivi, jitfit mal-opportunità li għandhom l-istudenti llum il-ġurnata li jistudjaw suġġetti vokazzjonali. Qed nagħtu iktar opportunità biex ninvestu fil-ħiliet ta' kull student u studenta li għandna fl-iskejjel tagħna. Ovvjament wieħed irid jidentifika l-potenzjal u jaħdem fuq biex nimmassimizzaw. Dawk li komplu bl-istudju terzjarju tagħhom żdiedu u għal dan il-Ministru Caruana sostniet li aktar ma jmur l-istudenti qed jindunaw li l-edukazzjoni hija verament iċ-ċavetta tal-futur. Għal daqstant qed jiggradwaw persuni bi kwalifiki u ħiliet diversi. Ikollok ċirkostanzi fejn ikollok ħaddiema tajbin imma minħabba nuqqas ta' kwalifiki ma jkollhomx kundizzjonijiet tajbin daqs minn għandu. U dak jinċentivhom, dal-aħħar konna qed nitkellmu kombinazzjoni mal-Kamra tal-Kummerċ fuq dan u allura ħankunu qed naħdmu fuq diversi miżuri biex il-ħaddiema tagħna jkollhom iktar opportunità li jitħarġu u jikkwalifikaw rieħhom saħansitra anke minn fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Ftit tal-ġimgħat tnediet konsultazzjoni pubblika li tirrigwarda early school leavers, hekk kif il-Ministru Caruana sostniet li dan il-Gvern għandu miri ċari biex minkejja ċ-ċertifikati pożittivi li jirċievi pajjiżna f'dan ir-rigward ikompli jnaqqas dan in-numru. Kull persuna li toħroġ mill-iskola kmieni jew mingħajr ħiliet ifisser li dak l-investiment li għamilna matul is-snin ma sarrafx, allura rridu naraw li kull investiment li nagħmlu jissarraf fil-ġid u fil-ħiliet tal-persuni u fl-aħħar mill-aħħar fil-kwalifiki.